Fejem il-flus ħajkun hemm interessi daqshekk kbar ħajkun hemm ir-rejba. Però qed nitkellmu wkoll fuq nies li qegħdin appuntati fil-bord li qasuma mħarġa lura hemm livell ta' amatorjaliżmu ukoll. Imma dawn huma nies li Għaxa minn fejn taqbad, fejn qegħdin. imma jekk għandhom amor propi. Jiġifieri dawn ma jeżistux f'Malta biss, ta' dawn istrutturi anke pereżempju l-Ingilterra jeżistu. U l-Ingilterra kważi. Ma l-Ingilterra jeżistu bordijiet fejn in-nies huma maħtura fis-sens apart jiena rajt uħud minn dawk l-ismijiet u hemm minnhom li huma periti, għandhom id-dottorat. Mhumiex tfal. Allura nassum li dawn huma da jkun il-xogħol full time tagħhom. No. Ħlif il-Planning Commission. Ma jħatla l-barra ta' kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Le, ma kif jista' jkun li inti f'pajjiż daqshekk buġa fejn għandek dan il-nuqqas straordinarju, dil-iskarsità straordinarja tal-art, in-nies li qed jiddettaw l-art kif ħanużawha qasma fucking full time. Ħafna minnhom mhumiex full. Ċaw. Kelle ħafna minnhom mhux full. Huma li jirrepreżentaw interessi diversi. Ġifieri inti kif jista' jkollok rappreżentant tal-NGO li jkun full time fuq da. Mhux għax m'għandekx bżonn. Le, spiex ta' alla. Mhux għax m'għandek bżonn, imma il-pajjiż u li hu. Ma mbagħad daw in-nies għandhom nies tekniċi li qed ituhom is-support. Mela. Mela, tlaqna?